Ġie ppubblikat l-avviż legali li għall-ewwel darba se jintroduċi f'pajjiżna il-liċenzjar tal-kuntratturi tal-kostruzzjoni. Il-liġi l-ġdida għandha lan li tobbliga lil kull kuntrattur li jaħdem fl-oqsma ta' twaqqih, skavar u bini biex japplikaw għal-liċenzja mal-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni il-BCA. L-avviż legali iddaħħal fis-seħħ wara li nhar il-ġimgħa li għadda il-Kummissjoni Ewropea approvat din il-liċenzja u wara konsultazzjoni wiesa mal-kontratturi fi proċess li beda kmieni is-sena l-oħra. L-applikazzjonijiet għal liċenzji issa se jiftħu it-tnejn li ġej 24 ta' Lulju u se jsiru online fuq is-sit tal-Awtorità. Dawn jibqgħu miftuħin sal-aħħar ta' Ottubru u wara dak il-perjodu min jonqos li japplika ma jkunx jista' jibqa' jaħdem bħala kontrattur. Min japplika wara l-ewwel ta' Novembru li ġej irid jistenna il-Kumitat tal-Liċenzjar fih dan il-BCA biex joħroġlu approvazzjoni proviżorja tal-applikazzjoni sakemm eventwalment tinħareġ il-liċenzja b'mod sħiħ. Il-Kumitat se jkun obbligat li joħroġ din l-approvazzjoni proviżorja fi żmien 60 jum mid-data tal-applikazzjoni. Il-liċenzja finali se tibqa' valida għal sentejn u wara trid terġa' tiġġedded. Wan jiskellem mal-Ministru għall-Ippjanar Stefan Zrinzo Azzopardi li qal li din ir-riforma hi meħtieġa u hi maħsuba biex ikun hemm aktar responsabilità u serjetà fis-settur tal-kostruzzjoni. Din hija riforma illi se tkun qiegħda tidħol in phases, però hija riforma importanti ferm għaliex għall-ewwel darba se jkollna qafas regolatorju aktar b'saħħtu illi jispjega aħjar ir-responsabbiltajiet, l-obbligi kif ukoll il-kwalitajiet li persuna jew kumpanija jrid ikollha biex tkun tista' twettaq dan ix-xogħol. Il-Ministru Zrinzo Azzopardi ikkummenta wkoll dwar l-importanza tal-avviż legali li ddaħħal. L-avviż legali li qiegħed jitħabbar qed jagħti l-qafas legali biex issir din ir-riforma mingħajr ebda preċedent, riforma maħsuba għal aktar serjetà, għal aktar responsabilità u kwalità ogħla kif jaħdem is-settur tal-kostruzzjoni.